Inkompetenza fil-mod kif sar xogħol fil-pjazza tal-imqabba qed iwassal biex l-imqabbin jiffaċċjaw inkonvenjent ieħor dan kif din il-pjazza qed tinqala għat-tielet darba fi żmien ftit xhur. Fil-fatt wara l-attività tal-Labor ta' nhar il-Ħadd li għadda, it-tnejn filgħodu reġgħu tfaċċaw barriers fil-pjazza biex reġa' beda jinqala l-pavimentar. Ironikament, jumejn biss qabel ma reġgħet bdiet tinqala l-pjazza, il-President tal-Labor Ramona Attard kienet għadha kemm ftaħret biex xogħol li sar f'din iż-żona mill-Gvern. Qegħdin f'din il-pjazza sabiħa tal-imqabba, pjazza wkoll li hija r-riżultat ta' kemm qed jaħdem infrastrutturalment ukoll Gvern Laburisti. Issa jidher li x-xogħol li kien sar ma kienx sar sew tant li qed jinqala kollox mill-ġdid. Il-pjazza tal-imqabba kienet għamlet xhur twal maqluha meta saret u wara l-iskumdità li kellhom jgħaddu residenti ta' dan ir-raħal dak iż-żmien, issa qed ikollhom jgħaddu minn aktar inkonvenjent minħabba n-nuqqas ta' pjanar fil-mod kif sar ix-xogħol.